Is-Surġent Alexander Gawci PS 991 safa vittma ta' aggressjoni matul il-lejl li għadda meta Kevin Yannick Maltide li għandu 22 sena u mill-Burkina Faso gidmu. Kawża tal-gidma is-Surġent spiċċa mbenġel f'diversi partijiet ta' idu u saħansitra b'tiċrita. Dan bil-konsegwenza li s-Surġent kellu jittieħed l-isptar Mater Dei għat-testijiet mediċi. Il-Malta Police Association fi stqarrija ddikjarat li hemm bżonn perjodu ta' mill-anqas 6 xhur biex Gawci jserraħ rasu li ma ġiex infettat minn xi marda bħal HIV. Dan għaliex każi ta' HIV jistgħu jieħdu perjodu hekk twil biex jimmanifestaw ruhom. Net News għamel kuntatt mas-Segretarju Eżekuttiv tal-Malta Police Association Johan Mifsud fejn stqar li l-assoċjazzjoni ilha f'kuntatt mal-Gvern dwar il-ftehim kollettiv għal aktar minn sena. Dan sabiex jitjiebu l-kundizzjonijiet tal-pulizija fosthom il-protezzjoni mogħtija lill-pulizija u biex aktar liġijiet ħorox jidħlu fis-seħħ biex ikunu ta' deterrent. Min-naħa tagħna hija xi ħaġa tal-mistħija li inna sena niddiskutu għall-Gvern għalkemm il-Gvern wera xaqta daw li forsi ħajaċċetta l-proposti tagħna, però dew minn kollu biex naslu għal kompromess u niffirmaw il-ftehim settorali huwa inaċċettabbli u issa nifhem li ftehim settorali jirrigwarda ammont ta' flus, però flus għal kulħadd qed jinstabu u aħna nippretendu li jinstabu wkoll għall-pulizija biex fl-aħħar mill-aħħar nipproteġu ċ-ċittadin. Il-każ seħħ fis-satejn tal-ġimgħa filgħodu u fl-inċident indarab ukoll Kuntistabbli ieħor biż-żagħżugħ li jgħix f'dar Papa Franġisku jitressa l-qorti ftit ta' sigħat wara u nżamm arrestat. U kien ukoll akkużat li hu riċediv hekk kif 3 ijiem ilu biss tressa l-qorti fuq akkużi ta' vjolenza domestika fuq is-sieħba tiegħu u ingħata l-libertà proviżorja għal 18-il xahar. Waħda mill-kundizzjonijiet imposti fuq u fil-fatt kienet li ma jersaqx lejn il-post fejn instab u kien għalhekk li l-pulizija issejħu fil-post. Jirriżulta li l-aggressjoni seħħet proprju waqt li l-akkużat kien se jittieħed lura lejn ix-shelter fejn joqgħod. Quddiem il-Maġistrat Aron Buġejja saret talba għal ħelsien mill-arrest li maċċettax dan u ordna li jinżamm arrestat anke frott il-biża' li jħalli pajjiżna.